Il-Prim Ministru Robert Abela jinsab fi Brussell għal laqgħa tal-Kunsill Ewropew li titlaqqa fil-jiem tal-ħamis u l-ġimgħa. Din il-laqgħa għolja qed tiġi deskritta minn bosta mexxejja u analisti bħala waħda storika. L-aktar suġġett li qed jiddomina fuq l-aġenda tal-mexxejja Ewropej hemm dik dwar il-futur tal-Ukrajna, il-Moldova u l-Ġorġja fir-rigward tal-Unjoni Ewropea. Dan hekk kif il-mexxejja Ewropej se jiddeċiedu jekk l-Ukrajna u r-Repubblika tal-Moldova għandhom jingħataw l-istatus ta' pajjiż kandidat sabiex isiru stat membru tal-Unjoni Ewropea. Mill-banda l-oħra, il-Ġorġja mhux se tingħata dan l-istatus ta' kandidat minħabba l-instabilità politika li għandha. Din id-diskussjoni qed issir wara rakkomandazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea il-ġimgħa li għaddiet li qalet li l-Ukrajna u l-Moldova għandhom jitqiesu bħala pajjiż kandidat għas sħubija fl-Unjoni Ewropea. Dwar dan is-suġġett il-President tal-Kunsill Ewropew, Charles Michel, qal li dan is-summit tal-Kunsill Ewropew huwa wieħed importanti. This is a decisive moment for the European Union. It's also a geopolitical choice that we will make today, and I'm confident that today we will grant the candidate status to Ukraine and to Moldova and express a clear and strong perspective for European perspective for Ukraine, Georgia and Moldova. Intant matul il-jum tal-ħamis il-Parlament Ewropew approva b'vot qawwi mozzjoni favur li l-Ukrajna u l-Moldova jitqiesu bħala pajjiż kandidat tal-Unjoni Ewropea. Fis-seduta tal-ħamis fi Brussell, il-maġġoranza tal-membri parlamentari Ewropej qablu u vvutaw favur din il-mozzjoni. Kien hemm 529 deputat li vvutaw favur u 45 deputat li vvutaw kontra, dan fil-waqt li 14 il-deputat astjenew. Dawn iż-żewġ pajjiżi applikaw sabiex ikunu stati membri tal-Unjoni Ewropea wara l-invażjoni Russa fl-Ukrajna fl-aħħar ta' frar li għadda. Fuq l-aġenda tal-Kunsill Ewropew hemm is-sigurtà tal-provvista tal-ikel li tkun affettwata mill-kriżi fil-lvant tal-Ewropa. Il-mexxejja Ewropej se jiddiskutu kif tista' titjieb l-esportazzjoni tal-qmugħ mill-Ukrajna. Qabel is-summit tal-Kunsill Ewropew tlaqqa summit mal-mexxejja tal-pajjiżi tal-Balkani li fih ġew diskussi l-effetti tal-gwerra fl-Ukrajna u anke il-futur tagħhom fl-Unjoni Ewropea. Matul il-Kunsill Ewropew tal-ħamis u l-ġimgħa qed tiġi diskussa wkoll l-ekonomija tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea anke fid-dawl tal-inflazzjoni li qed jesperjenzaw il-pajjiżi membri minħabba l-isfidi internazzjonali.